Waqt li ninsabu ftit sigħat biss il-bogħod mill-bidu tas-sena, l-ġdida, il-Maltin u l-għawdxin jidher lilhom li ddeċidew kif se jqattgħu lejliet l-ewwel tas-sena. Crew ta' One News dalgħodu żar il-belt li kienet mimlija bl-attività u staqsejna kif beħsibhom iqattgħu il-festi ta' lejliet l-ewwel tas-sena u l-ewwel tas-sena. Fil-waqt li wħud ser jattendu għall-attivitajiet li se jkun hemm fil-belt, oħrajn qalu li se jiċċelebraw fil-kien ta' djarhom mal-għeżież tagħhom u jiskappaw xi ftit mill-kesħa fina li laqtet gżiritna. Fil-kummenti tan-nies spikkaw il-valuri u l-kultura tagħna li naqsmu jiem bħal dawn mal-għeżież tagħna. Mhux id-daru ma tal-familja hu. Jarija tajja biex pensjonant. Jew hemm jew waw. Għallum fl-ofsena nieħlu familja bħal għadu u li nagħtilgħu sew jekk ħallinaw. Illum peress li naqra kesħa hekk nqattaw naqra d-dar ta' għalkemm jien mill-belt. Naf li naqra hekk ukoll ta'. Mal-familja ħan intafaw. I'm a guest here. I'm visiting from US. Just gonna watch fireworks. Tagħmel party, tisiden il-kulħadd tan-naħa tar-raġel. Ħankunu flimkien il-lejla kal-lajbejt u nisbħu flimkien filgħodu. Għal uħud il-festi ifissru aktar xogħol. Dan għal fatt li diversi setturi m'għandhomx ħdutu festi u jibqgħu għaddejjin biex joffru servizz lill-pubbliku. Tiridu qattaw xogħol hawnhekk hu. Forsi naqlaw lura l-familja. Issa naraw x'inhu ġej. Kellha bżonn ikkun tajbu. Oħrajn esprimew is-sodisfazzjon tagħhom bis-sena li ħadd intemm u qallulna li qegħdin ħarsu l-qudiem għal dak li mistennija toffri s-sena li ġejja. Pożittività u ġvera u dejjem nimxu l-aħjar kemm fis-saħħa u kemm f'kollox fil-ħajja tagħna ta' kuljum. Jalla tkun sena ġitu barka hu. M'għandix ingerger li konna b'saħħitna dik l-aqwa ħaġa. Inol kienet sena pożittiva ħafna u nispera li s-sena d-dieħla tkun aħjar. 2019 was a spectacular year for me. Got a new job, been traveling a lot, so can't complain. Daqsxejn Mart, ferħ, kellna wkoll. Ma morniex ħażin, morna tajjeb ħafna. Ta' Mediterranji li aħna ma jonqosx ukoll li niċċelebraw dawn il-festi permezz ta' ikla tajba. U meta ninsabu fuq l-adba ta' sena ġdida ma jonqsux ukoll ir-riżoluzzjonijiet li ħafna drabi itulu minn miliet sa San Stefnu. Jiena riżoluzzjoni forsi ma nikolx imma ma nafx ma nagħmilix. Nagħmel daqsxejn ta' dieta. Xkilna ħafna. Dieta. U naqtaw is-sigaretti l-importanti. Ma nagħmilhomx daw. Għax niksirhom. Keep a positive mindset. I'll just do my best, whatever I get, whatever it is, my work, in my relationships, I'll do my best. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.